talba nisranija mal-ħolqien. Infaħruk, Missier, mal-ħlejjaq kollha tiegħek li ħarġu minn dirajk setana huma tiegħek u mfawra bil-preżenza tiegħek u bil-ħlewwa tiegħek. Tkun imfaħħar. Iben ta' Alla, Ġesu, minnek inħalqu l-ħwejjeġ kollha. Inti sawart fil-ġuf ta' Ommok Marija, sirt parti minn din l-art u ħarist lejn din id-dinja bajnejn ta' bniedem. Illum int ħaj f'kull ħlejqa bil-glorja tal-qawmin tiegħek. Tkun imfaħħar. Spiritu Santu, li bid-dawl tiegħek tmexxi lil din id-dinja lejn l-imħabba tal-Missier u ssieħeb il-karba tal-ħolqien, intu koll tagħmar fi qlubna biex tiġbidna lejn it-tajjeb. Tkun imfaħħar. Mulej Alla, 1 u 3, komunità tal-għaġeb ta' mħabba bla tmiem. Allimna nikkontemplawk fil-ġmiel tal-univers, fejn kollox ikellimna dwarek. Anqal fina għanja ta' tifħir u gratitudni għal kull ħlejqa li jint għamilt. Atina l-grazzja li nħossuna imwaħda b'mod intimu ma' kull ma jeżisti. Alla ta' mħabba, urina x'inhu postna f'din id-dinja bħala għodda ta' mħabbtek għal ħlejjaq kollha ta' din l-art, għax lanqas waħda minnhom biss minn minsija minnek. Dawwal lil dawk li għandhom is-seta u l-flus li ma jmorrux jaqgħu fid-dnub tal-indifferenza, imma jħobbu l-ġid komuni, iwiżnu lid-dgħajfa u jieħdu ħsieb ta' din id-dinja li fija ngħixu. Il-foqra u l-art qed jokorbu. Mulej, bil-qawwa u bid-dawl tiegħek għażel lilna biex inħarsu lil kull ħajja, biex inħejju għal ġejjieni aħjar, biex tiġi saltnatek ta' ġustizzja, ta' paċi, ta' mħabba u ta' ġmiel. Tkun imfaħħar. Amen. Fil-ħelsin mill-qlub qarriqa, fil-fejqan mill-martu diqa, fit-tamit fil-ferħu lena, mulej ħalli int tkun hemm. Fit-talb tagħna u f'kull tislima, fit-tifħir fil-kantu l-qima, f'din l-imħabba infinita, mulej ħalli int tkun hemm. F'din l-imħabba infinita.